13 il-persuna ta' nazzjonalità Bulgara sejqgħu jinżammu arrestati wara li wieġbu mhux ħatja iżda ma talbux għal ħelsien mill-arrest. Huma tresqu l-qorti akkużati bi kriminalità organizzata li kienet qed twassal għal każijiet ta' pickpocketing. Fost l-akkużi hemm li sifru flimkien diversi drabi f'pajjiżi differenti bilha li jwettqu reati kriminali. Fil-fatt, dan il-grupp kien qed jiġi segwit ukoll mill-Pulizija Barranija, tant li nħarġilhom mandat ta' arrest internazzjonali. Il-Bulgari qed jiġu akkużati wkoll li allegatament organizzaw jew finanzjaw gruppi kriminali simili ħafna għal dawk tal-mafja. Fil-possess tagħhom instab ammont kbir ta' flus kontanti, fosthom jen Ġappuniż, sterlina, euro u dollari, kif ukoll numru ta' telefons ċellulari, apparat elettroniku u ammont ta' kartieri. Il-persuni, 5 irġiel u 8 nisa li l-età tagħhom tvarja bejn il-21 u 33 sena u li wħud minnhom huma koppji ġew arrestati l-ħamis wara nofsinhar. Kien One News li b'mod esklusiv irrapporta dal-arrest, filmati tal-arrest li sar van tal-kiri li kien qed iġorrhom mill-lukanda f'Taslim għall-ajrupport sabiex ikomplu bir-rotta tagħhom. Dan l-istazzjon huwa infurmat li l-arrest wasal wara jiem ta' osservazzjoni mill-Pulizija tad-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali sa mill-ewwel sigħat li rifess f'pajjiżna. Flimkien ma' dawn il-persuni kien hemm ukoll 4 titfal li l-età tagħhom tvarja bejn it-3 u s-6 snin. Sorsi informati qrib il-Pulizija qalu li jista' jkun li kienu tfal stess li kienu qed jikkommettu s-serq l-aktar dak ta' apparat elettroniku. Bħalissa, it-tfal qed jinżammu f'dar li tieħu ħsiebhom fejn id-diviża qalet li 4 koppji minn dan il-grupp ta' persuni qed isibha diffiċli jikkomunikaw magħhom. Allura l-qorti awtorizzat li l-akkużati ikollhom aċċess sabiex jaraw lil uliedhom. One News huwa infurmat ukoll li waħda mill-akkużati għandha tumur f'rasha u għalhekk il-qorti awtorizzat ukoll li din tingħata l-kura meħtieġa fl-Isptar Mater Dei. Il-persuni huma diġà riċedivi ta' diversi sentenzi f'Pariġi, Praga u l-Belġju. Huma kienu ilhom f'ġimgħa f'pajjiżna u kienu f'Malta l-ewwel darba. Fil-fatt, il-Pulizija Maltija qed isserraħ fuq it-teżi tagħha ta' kriminalità organizzata għal fatt li kollha kemm huma ġejjin minn ambjent ta' faqar. One News huwa infurmat li sa issa ma saret l-ebda talba ta' estradizzjoni dan minkejja l-mandat ta' arrest internazzjonali. Il-każ qed jinstema' quddiem il-Maġistrat Claire Stafford Zammit filwaqt li l-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-Ispettur Jonathan Rensley u għall-akkużati qed jidhru l-avukati Charlon Guder u Shazu Ghaznavi.